Id-droga fil-ħabs minn dejjem kienet uġieħ ta' ras kbira l-uffiċjali korrettivi. Sitwazzjoni li jidher li qed tkun ikkontrollata sew bid-Direttur Ġenerali tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin isostni li droga qiegħda kull ma jmur tonqos. Waqt il-programm Sibt il-Punt fuq One Radio, Alex Dalli qal li qed ikun hemm tnaqqis drastiku. L-ammonti ta' droga li jinqabdet hija u dieħla l-ħabs kienet kbira u nixtieq ngħidlek Manuel illi aħna l-uffiċjali tal-ħabs ma noqogħdux indoqqu trombi tax-xogħol illi nagħmlu. Però nista' niggarantilek illi bħalissa id-droga ġol-ħabs naqset drastikament. Waqt il-programm li xandar is-Sibt filgħodu, Anthony Ellul, iċ-Chairman tal-Kummissjoni għar-Riforma, tkellem ukoll dwar suċċess ieħor li qed ikun irreġistrat. Spjega kif għall-programm tal-Fondazzjoni Rise 40 persuna li attendew għalih ma ġewx riċedivi. Ma tistax ma tifraħx meta tara x'inhi s-success rate ta' dan il-programm. 95% tal-inmates li għaddu mir-Rise Foundation kellhom suċċess u s-suċċess jitkejjel billi mhumiex reċedivi. Jiġifieri ma reġgħux rifsu l-għadba tal-faċilità. Dan fil-waqt li għaddejja l-ħidma biex tinfetaħ it-tieni dar tal-istess fondazzjoni, dar li se tkun fil-Belt Valletta u se tkun ikbar mill-ewwel waħda. Ellul irrimarka li fost ir-riformi li għaddejjin fil-ħabs hemm il-ħsieb li tinħoloq aġenzija tas-servizzi korrettivi. Aġenzija li mhux biss se tkompli tgħin lir-residenti iżda anke lill-uffiċjali. Aħna inħarsu li jkun hemm diversi tarġiet, qed inħarsu lejn training intensiv lokali u barra, qed inħarsu lejn exchanges anki ma' faċilitajiet korrettivi barra minn Malta. Riforma oħra li qed issir fil-ħabs hija fuq l-ikel. Fil-fatt, iċ-Chairman tal-Kummissjoni għar-Riforma ħabbar li l-kċina tal-ħabs se tingħalaq għal żmien determinat filwaqt li se jkun studjat il-futur tal-istess kċina. U se nibdew nġibu l-ikel minn barra għal żmien determinat. Waqt li jkun għaddej l-operat, se nistudjaw jekk u x'se mmorru għal a fully fledged revamped kitchen within the facility, jew nibqgħu għaddejjin għax insibu li qablilna bis-servizz tal-operatur li jirbaħ il-tender.